Il-Partit Nazzjonista jemmen li hemm bżonn iktar investiment biex intejbu l-kwalità tal-kura tal-kanċer f'pajjiżna. Kien dan il-messaġġ tal-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonista Peter Aġus u l-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar is-saħħa Stephen Spiteri meta fil-Jum Dinji għal kontra l-kanċer saret konferenza tal-aħbarijiet fuq barra taċ-ċentru tal-Onkoloġija. Peter Aġus saħaq li pajjiżna għandu jaħseb bis-serjetà biex jinvesti f'dawk il-persuni li kontinwament qed jiġġieldu l-battalja kontra l-kanċer. Hemm bżonn li pajjiżna ikollu ambizzjoni akbar biex flimkien intejbu l-kura tal-kanċer. Intejbu l-kura, intejbu d-dijanjosi, intejbu il-follow-up fir-rigward tal-kanċer. Minnaħa l-oħra, Stephen Spiteri saħaq dwar l-importanza li kemm il-pazjenti li qed jiġġieldu l-kanċer u anke l-qraba tagħhom jingħataw is-sapport u l-għajnuna kollha meħtieġa. Aħna bħala Partit Nazzjonalista nemmnu li hemm bżonn isir aktar investiment kemm fir-riżors uman, kemm fl-finanzjar ħalli iva intejbu l-kwalità. U kien għalhekk li matul il-konferenza, il-Partit Nazzjonalista nnieda numru ta' proposti għal investiment kontinwu għat-trattament tal-kanċer. Fosthom li jingħata drug fund lil pazjenti fi bżonn ta' kimoterapija. Tingħata l-possibilità li jmorru f'ċentri barra minn pajjiżna li jispeċjalizzaw fuq tipi differenti tal-kanċer u fiċ-ċentru tal-onkoloġija jisir walk-in clinic biex il-pazjenti tal-kanċer jevitaw li jmorru l-emerġenza u bekk jonqos il-ħin tas-sennija u l-kuntatt ma' persuni oħra. Intant, it-tema magħżula din is-sena kienet Close the Care Gap, bl-enfasi tkun biex ma jkunx hemm diskrepanza bejn il-kura li tingħata f'pajjiżi żviluppati u dawk inqas. F'pajjiżna l-medja ta' mwiet ikkaġunati minn xi tip ta' kanċer hija ta' wieħed minn kull 4.